Numru ta' gazzetti tal-ħadd innotaw u rrappurtaw it-taħwit u l-inkwiet ġdid li feċ fil-jiem li għaddew fih dan il-Partit Nazzjonalista. Dan wara wkoll li b'mod esklusiv din il-ġimgħa News żvela kif leaks minn-ħdan l-istamperija f'Tal-Pjeta indikaw dan l-inkwiet serju b'deputat partikolari li wkoll kienet jintalab jirreżenja. Il-gazzetti llum u l-Malta Today tnejn irrapportaw kif id-deputat in kwistjoni huwa Joe Giglio u rabta li dan għandu ma' ċertu Rakat Aliyev. L-istess gazzetti b'rapporti ġurnalistiċi u opinjoni minn Xavier Balzan ukoll żiedu kif dan kollu hemm lit moħbija tal-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li saħansitra ġie deskritt bħala bniedem li m'għandux żejt f'wiċċu. Ta' min ifakkar kif l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi fil-jiem li għaddew tressaq il-qorti mixlib disprezz u ksur tal-proċeduri li jistipulaw is-servizzi ġudizzjarji. Quddiem dan kollu lillum qalet kif il-kap nazzjonalista Bernard Grech immedjatament ħareġ jaqbes u jiddefendi lil Jason Azzopardi li kien il-perċimes biex waslu jieħu it-tmexxija tal-partit fl-oppożizzjoni. Il-karikatura tal-gazzetta llum ukoll kienet iddedikata dwar dan l-episodju fejn Jason Azzopardi ġie deskritt bħala Tom Cruise. L-editorjal tal-istess gazzetta jisħaq kif Azzopardi jrida ta' xi gladjatur tas-sewwa imma fl-istess ħin ġie akkużat li kiser ir-regolamenti fejn anke deskriviet l-azzjoni tiegħu fil-qorti bħala affarijiet ta' tfal buffu u ipokrita. Sa dan it-tant jiddefendi wkoll l-istess Azzopardi kien hemm Kevin Kassar ħaten Beppe Fenekadami li wkoll jiforma parti mill-fazzjoni estremista tal-Partit Nazzjonalista u ħadem biex jitneħħa Adrian Delia minn kap 4 snin ilu. Fl-opinjoni tiegħu fit-Times intitolata No Intimidation at All, il-kandidat nazzjonalista jattakka saħansitra lill-uffiċjali tal-qorti li kienu qed jagħmlu xogħolhom fil-każ ta' ksur tal-liġi mill-avukat tal-Aqda Repubblika.